PM News Malta, Chris Cambry, l-lum għankunu għadden dur daqxie zara Ġorbert Valletta biex naraw n-nies jaqblux jew ma jaqblux ma' ċensura. L-opinjoni tiegħu. Smajt fuq il-każ ta' Felicien Brincat. Smajt xi ħaġa, followjietu daqsxejn fil-gazzetti, fil-medja. Jiena Taħseb kellha dritt tgħid li kellha tgħid jew le? jien ma naħsibx li kellha dritt għax imbagħad għallet ta' fuq ċertu disability. Il-fatt li l-qorti qed tagħla favur tagħha mhux kontra tagħha. X'taħseb? Taħseb li l-qorti kellha raġuni jew l-qorti kellha tort? Jien naħseb il-qorti kellha raġun ta' għax il-qorti. Ma tistax tmur iktar mill-qorti naħseb il-liġi ma tista' mhix ikbar mill-qorti naħseb jien. Issa il-qorti kellha raġun allura ħajkollha ngħid imbaxxi rasi għax il-qorti. Mawx taħseb xi ħaġa oħra ikbar mill-qorti jien. Illi qalet l-opinjoni tagħha rigward dak li huwa twemmin tagħha. Ġiet imres għall-qorti kellha 150 rapport kontrija u tellawha l-pulizija ġifieri fuq akkuża kriminali. X'taħseb fuq dan il-każ? Jien jidher li hija redikola. Sewwa għax dik kull m'għamlet hija ikkwotat il-Bibja. M'għamlet xejn iktar minn hekk, iktar kont intella l-qorti il-min għamel dak ir-rapporti kollha. Sewwa għax ħela l-ħin tal-pulizija u tal-qrati. Bonġu għalikom, qed inkellmukom minn PM News Malta. X'taqna nkun nafu, taqblux mal-libertà tal-espressjoni? Eżgur li naqbel. Taqbel mal-libertà tal-espressjoni? Mela, 100% naqbel mal-ġurnalisti Ma taqbilx li għandhom ċensura. Eżgur li le. Dik ngħidtina ħanini. Mal-ġurnalisti naqbel jkunu onesti, jgħidu l-verità kollox. Mela. Hekk għandu jkun. Hekk għandu jkun, 100% hija. U rigward il-każ reċenti li kien hemm ta' Felicien Brincat pereżempju illi qalet dak li taħseb u t-tella tal-qorti. Felicien Brincat x'għamlet? Ditkellmet qalet l-opinjoni tagħha kif tara l-affarijiet. M'għandix dritt. U kwotat il-Bibja kif tara ħajja u t-tella tal-qorti. Ismani, il-Bibja kulħadd jgħid li jrid fuq il-Bibja, kulħadd jivvinta u Bibja waħdem. Alright, jien nemmen, issa ħadd ieħor għandu li jettu dritt li jgħid li jrid. Ma nimxi fuq il-Bibja waħda li naf biha jien tal-nim biha jien. U taħseb illi jekk xi ħadd ikun qal xi ħaġa forsi li mhijiex daqshekk korretta għandu jiġi kastigat sakemm ma jkunx attakk personali fuq xi ħadd tifhimni jew teddida? Ismani, illum ġejna fi-stremità li kulħadd professur, kulħadd tabib, kulħadd politikant, il-Facebook illum kulħadd jgħid li jrid. ċensura, taqbel ma' ċensura? Qatt ma nista' naqbel dwar ċensura, ġifieri Malta ċensura tadem kontra żewġ naħat min għandu opinjoni forsi iktar liberali u min għandu opinjoni iktar konservattiva. Rigward il-fatt illi milux kien hemm xi ħadd fuq opinjoni personali bħal Felicien Brincat li telat il-qorti u ġiet infittxija rigward dan. Taqbel li jista' jsirek? Sirna laqsa ngħid il-kelma soft imma sirna wis qabel alright forsi mhux ħanajt li tista' tgħid li trid, ġifieri il-każ ta' Felicien jekk niftakar sew dal-aħħar fuq il-medja kien hemm illi raw il-klipp kollu u l-medja qatat biċċa li qalet li deret differenti mill-jekk xiex qalet, ġifieri dik il-problema. Jekk i ċċensurawha u ma urrewx il-full klipp tagħha, kif jistgħu jieħdu għall-qorti jekk ma tawx iċ-ċans biex titkellem u turi l-opinjoni tagħha. Inti taqbel ma' ċensura? Iċ-ċensura diment li tkun f'posta u kif suppost iva, imma kif inhi attwalment illi inti tgħid ħaġa u tiġi manipolata dak li tgħid inti biex ifisser xi ħaġa oħra le ma naqbilx. Li naqbel imma li kull persuna għandu jkun fil-libertà tiegħu illi jgħid li għandu jesprimi l-opinjoni tiegħu b'mod liberu mingħajr ma jibża li se jkun hemm xi repercussions kontrih ħabba l-opinjoni tiegħu sakemm dan mhux qed iweġġa' il-terzi, imma bħala opinjoni jien naqbel li kulħadd għandu jkollu ċans li jesprimi l-opinjoni tiegħu iva. Issa fejn jidħol li wieħed iweġġa' l-terzi pereżempju jekk xi ħadd jgħajrek wieħed jista' jtelek il-qorti pereżempju? Skont x'inhu l-livell ta' tajjir jekk qegħdin ngħidu
illi joffendik jew affarijiet hekk iva. Imma jekk huwa opinjoni l-individwu għandu jtellani, mhux l-istat. Jien niftaħ libell iva. Libell. L-istat itellek ġifieri kawża bil-pulizija. Le, jiena nemmen illi jekk persuna ex li offendini intellaw l-qorti jiena jekk nħossni li ġejt malafamat, nħossni li ġejt akkużat ta' xi ħaġa, meddet jew whatever, intellaw jiena imma mhux il-pulizija għandha l-fejn tindaħal għandi xi nresqu jew le. Qegħdin ngħidu aħna li jekk xi ħadd jgħidlek baħnan pereżempju biex Xi ħadd fl-opinjoni tiegħu li jiena baħnan u jiena ma nħossniex offis, m'għandix għalfejn tmur l-qorti, jekk imbagħad jiena nħossni li jiena offis bil-kelma baħnan u inħoss personalment jiena inħoss li għandi nagħmel proċeduri legali, nagħmilhom min jeddi. M'għandix inkun obbligat imma li nagħmilhom. U kien hemm każi anke reċentement bħal każ ta' Frisian Brinkat illi kontra il-parir tal-pulizija di xorta waħda tellat il-qorti. Mela. Mhijiex l-ewwel każ f'Malta li kontra il-parir tal-pulizija persuna tella l-qorti xorta. U mhijiex l-ewwel u l-qas l-unika. Imma ma naħsibx li huwa ġust illi jekk il-pulizija ma ssibx evidenza illi persuna għandha tittella l-qorti biex tara ixħatja jew le għandha titressaq xorta, għax dan huwa bullying, bil-polit huwa tip ta' bullying fil-verità, illi jekk il-pulizija tgħidlek isma' jiena m'għandix evidenza biżżejjed biex inressaq, għalfejn l-AG għandu jobbligani li rrid inressaq bil-fors. Jekk dan huwa sottili ħafna tip ta' bullying għalija jiena fuq il-libertà tal-espressjoni. Personali taqbel ma' ċensura? Jiena ma naqbilx ma' ċensura per se, fis-sens illi l-libertà tal-espressjoni wieħed għandu dritt jesprimi ruħu. Naturalment jiddependi x'tifhem biha ċensura, ġifieri ċensura illi jiena liberament nażel illi għalija personali kif kellna fil-passat ċensuri pereżempju tax film stara pereżempju assolutament ma naċċettajiex. Alright, nifhem illi għal ċertu għall-etajiet għandu jkun hemm ċertu linji gwida, imma dak is-sens le, dik it-tip ta' ċensura assolutament ma naċċettajiex. Naturalment, jekk qed tifhem mbagħad ċensura illi xi ħadd jew fuq il-media jew fuq is-social media jew kif qegħdin hawnhekk nitkellmu li nafu li dinha se tidher x'imkien, illi wieħed jiġi ċċensurat għal dak li jgħid. Jiddependi mbagħad x'se jgħid, jiġifieri jekk b'xi mod u nafu li hemm ċertu reati kriminali li wieħed jista' jikkommetti jekk jesprimi ruħu b'ċertu mod fejn jkun pereżempju xenofobiku jew jkun diskriminatorju lejn xi razza jew xi kulur jew xi sezzjoni ta' individwi illi allura jagħtu lok għal reat kriminali. Hemmhekk hemm linji fil-liġi li wieħed ma jistax jaqbeż. U naturalment jistgħu jittieħdu passi u persuna wkoll tittella l-qorti u tinstab ħatja u dik allura naqbel magħha jiena għax hemm limitu, ġifieri aħna meta nitkellmu dwar drittijiet, dritt huwa naħa ta' munita, ma naħa l-oħra tal-munita hemm id-dmir ukoll, ġifieri kull dritt għandu dmir u naturalment id-drittijiet huma għandhom il-parametri tagħhom. Għaliex għax inti id-drittijiet tiegħek huma sal-punt illi inti ma tirfix u mbagħad id-drittijiet ta' ħadd ieħor. Jiġifieri allura meta aħna nitkellmu dwar id-dritt li huwa dritt fundamentali, dritt tal-espressjoni, mhux bħal pereżempju drittijiet oħra. Nifhem illi iva mbagħad għandu jkun hemm parametri ċari illi joħorġu mill-liġi illi s-soċjetà in a moment of time tkun qiegħda tqishom bħala linji ħomor illi wieħed ma jistax jaqbeż. Qed ngħid at a moment in time għaliex anki hemm jafu isiru bidliet kif saru wkoll fil-liġijiet tagħna biex dawk il-parametri jinbidlu wkoll. Jiġifieri is-soċjetà li tiddeċiedi, il-leġislatur li jiddeċiedi skont il-fili li jkollu tas-soċjetà fil-mument. U f'każ pereżempju ta' libell, jiena jartek spatata pereżempju jew ġidra jew kaboċċa.
Taqbel li l-pulizija tista' tresqek mod kriminali? Dakka hemm ċertu reati li wieħed jajjar il xi ħadd iva, naturalment, għax jekk inti m'għandek l-ebda dritt li toffendi l xi ħadd jekk inti tittamel argument u tirribatti persuna. Lo ħaġa inti qatt ma tirribatti persuna, inti tirribatti l-argument. Mela jekk inti trid b'xi mod twassal messaġġ ta' nuqqas taqbil ma' dak li jkun, m'hemmx għalfejn teħtitli, m'hemmx għalfejn tajru u m'hemmx għalfejn inti toffendih. Aktar u aktar meta dan tagħmlu fil-pubbliku, ġifieri tafu tkunu one to one, imma tafu tkunu fil-pubbliku, illi dak id-diskors li qed tgħid inti qed jiġi espost il-pubbliku. Ovvjament quddiem in-nies, ġifieri prattikament tajjar il xi ħadd quddiem in-nies iktar u iktar hija xi ħaġa illi mhijiex xierqa u naħseb illi għandu jibqa' reat kriminali f'dak is-sens. Ovvjament mhix m'għandix tkun il-pjena xi waħda kbira, aħna jkollna minnhom daw il-qorti ta' ġifieri. Imma naħseb illi għandu jibqa' bħala reat kriminali. Ma naħsibx li għandu jkun hemm il-libertà assoluta li inti filmi għandu jibqa' reat kriminali illi wieħed joffendi lil xi ħadd speċjalment fejn qiegħed m'għandekx ikollok id-dritt li inti persuna tajru għalfejn għandek tajru, ġifieri naħseb għandu jibqa' reat kriminali. U x'taħseb fuq il-każ ta' Felician Brincat? Il-każ ta' Felician Brincat kienet kwistjoni ngħidlek sew ma segwejx eżattament x'intqal u x'ma ntqalx, però naf il-każ ġara fis-sens illi hija ġiet liberata għaliex kien jirriżulta biċ-ċar illi dak illi kienet id-diskors illi bih kienet qiegħda tiġi akkużat illi qalet fil-verità ma qalitux, mid-dera kien jirriżulta minn qabel ma bdew il-proċeduri illi kien jidher biċċa li dak id-diskors ma kienx intqal. Però nonostante, nuża kelma li jużaw l-avukati, xorta ittieħdu l-passi. Naħseb illi hemmhekk wieħed għandu jara li xogħlu jagħmlu sew, jagħmlu aħjar, illi meta il-pulizija f'idejhom ikollhom proviċari li każ ma hemmx, m'għandhomx jieħdu passi. Issa jekk kienux il-pulizija u kienx l-avukat ġenerali illi xorta mexxa xorta l-avukat ġenerali ħadet il-passi f'dan il-każ, dika storja oħra. Però xorta nerġa' ngħid anke jekk ikun l-avukat ġenerali illi xorta notwithstanding jieħu passi. Naħseb illi għandha tintrefa' responsabilità. Jekk jirriżultalek biċ-ċar ma tridx tkun l-attitudni tal-prosekutur m'għandix tkun u iva nħallu f'idej il-ħorti jaraw mbagħad. Ġifier anke meta għandek dubju inti li tuħux passi xorta tuħu passi u tħalli fidej il-qorti tiddeċidi, naħseb illi dik hija nuqqas ta' responsabilità wkoll. Nirringrazzjak. Grazzi. Jekk wieħed jaqbilx mal-libertà tal-espressjoni jew inkella wieħed jekk l-istat jistax jiċċensurak, x'taħseb fuq dan kollu? Ħanibdew minn hekk, naħseb il-libertà tal-espressjoni għandha tkun assoluta. Ġifieri m'għandux ikun hemm inti l-għamil mill-istat, l-għamil privat fuq il-libertà tal-espressjoni. Naħseb dik hija dritt li għandu kulħadd li jgħid li jrid. Ovvjament fejn għamel daqsxejn lajn huwa fejn tinċita forsi xi violenza, fejn tinċita hatred kontra xi ħadd. Hemmhekk imma again xorta diffiċli tagħmel il-lajn naħseb kif huma l-affarijiet. Reċentement kien hemm żewġ każi, wieħed li kien hemm kummedjant illi waqt programma jgħat l-persuna partikolari, nistgħu ngħidu li kien pastor u għajat lu esħol u ġintella l-qorti ġifieri kien hemm libel fuq għal-ħaġa u talet l-qorti. U iktar reċenti minn dan, Felician Brincat ukoll ġiet imtella minħabba l-fatt li dik kienet tgħid l-opinjoni tagħha rigward il-Bibja u ma tħallix tlestek li kien qiegħda tgħid, però bażikament din ġiet imresqa u llum il-ġurnata ġiet illiberata. Ma taħseb illi fuq opinjoni pereżempju jew inkella fuq xi ħadd ikun jiċċajta kif tifhem għandi? Ifhem. L-ewwel nett irridu nagħmlu distinzjoni bej xi ħadd li jiġi offiż u hate speech. L-offiża mhux it-tiegħek ma tirċeviha, ġifieri jiena jekk xi ħadd jgħid li isma' inti kemm int qasir, jiena sa niġi offiż, imma naħseb il-persuna l-oħra għandu kull dritt jgħid hekk jiġifieri.
Ġifieri dak interpretation għax inkella ma tistax where are you going to draw the line fuq l-offizi, ġifieri. Again, nerġa' ngħid ġifieri fil-każ ta' Felicien naħseb ġiet interpretata ħażina, mhux 100% korretta. Imma jekk kellha bżonn tajt hekk u jekk temmen hekk, naħseb m'għamlet xejn ħażin billi tajt li kellha tajt. Iktar u iktar fil-każ ta' komedjant li għajjar għadu kif għadda minna River of Life, fej, I mean, da kellu kull dritt jgħida ġifieri u ma kien hemm xejn naħseb ma kellux għalfejn jitressaq il-qorti tal għalhekk. Nerġa' ngħid ukoll fl-ambitu umoristiku tal-arti iktar u iktar naħseb għandu jkun hemm iżjed leeway naħseb biex ma neqirdux anki l-umorizmu intelligenti, ovvjament, mhux l-umorizmu baxx u x'ismu, għax inkella ħanispiċċaw ħadd ma jista' jgħid xejn f'did-dinja ġifieri. Do you know anything about the case of Felicien Brincat recently when she said her opinion about the way she sees things, about birds and all of that? No, I don't know enough about her case, but I can tell you about a different case that I heard of, which was a bit controversial in terms of free speech as well, in the stand-up comedy circles in Malta. Very good. Okay. I'm talking about Dan Schwirep's case and Gordon Manche's case. Okay. I don't know if you've heard of it. Yes. You heard? Okay. That Dan Schwirep called the pastor Gordon Manche an asshole, and Gordon Manche sued him for it. So that's a typical example of a case where I believe that freedom of expression shouldn't be interfered with, because especially in comedy, in stand-up comedy, the point is to make people laugh. So a big part of it involves insulting the systems, insulting people, especially public figures. So in that case, I think that freedom of expression should be allowed and should not be censored at all in the stand-up comedy circles, at least. That's it. Chris Kembri għal-PM News. Grazzi ħafna tal-lena għattumana, ħanerġaw naltaqaw, ħanerġaw niġu, ħanerġaw nalaboraw iktar, nistaqsukom, xini l-opinjoni ta'kom, u nisperaw li jek tarawna ma taqdux tisħu minna. Sinjura, minuta wahda.